F'ħajti kelli x-xort indur diversi kunventi madwar id-dinja kemm fil-Lvant Nofsani kif ukoll fl-Afrika t'isfel u pajjiżi oħra anki fl-Ewropa. U l-aktar ħaġa li dejjem tolqotni fil-kunventi tagħna l-Patrijiet Franġiskani huwa l-mod sabiħ kif tiġi milquh l-akkoljenza anki jekk ma tkun taf lil ħadd mill-Patrijiet xorta waħda għax inti patri għax inti huhom jilqawk minn qalbhom. Kemm hi sabiħa meta aħna nkunu kapaċi niftħu qalbna għal ħaddieħor, inkunu akkoljenti għal ħaddieħor, anki jekk ma jkunux rabatna jew ħbiebna jew familjari tagħna. Insellmilkom u nistedinkom għal 292 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. It-tema tal-akkoljenza nsibuha anki fl-ewwel qari tal-liturġija ta' dan it-13 il-ħadd matul is-sena. Il-profeta Eliżew jiġi milquh minn koppja, jħejjulu kamra, jilqawh, jitimgħuh, forsi għax kien profeta, imma l-akkoljenza tagħhom tiswilhom barka kbira. Huma li tant xtaqu l-ulied u ma setax ikollhom qabel ma jitlaq il-profeta Eliżew iwedhom li kellhom ikollhom iben. L-akkoljenza f'dan il-qari tissarraf f'grazzja kbira fid-don tal-ħajja. Meta Ġesu fil-Vanġelu ikompli jagħti pariri fid-diskors missjonarju tiegħu lill-Apostli ifakkarhom illi min jilqalilhom jilqalilu u mhux biss lilu imma anki lil min bagħtu. Min jilqa' profeta xu profeta las ta' profeta jieħu. Min jagħti mqar ta' tsilma friska lil wieħed minn tiegħu jgħid Ġesu jkun jirbaħ il-ġenna. L-insistenza fuq l-akkoljenza. U kemm għandna bżonna bħala nsara, mhux bejnietna biss bħala nsara, imma ma tant u tant barranin li magħhom nagħmluhom fil-ġurnata tal-lum. Akkoljenza li tista' tidher fit-tbissima, akkoljenza li tista' tidher f'tislima, bonġu, il-lejla tajba, akkoljenza li tista' tkun aktar profonda, għajnuna konkreta lil barran li forsi huwa mifxul u ma jafx kif għandu jġib ruħu. Il-mulej jilqana dejjem. L-akkoljenza li jurina hija dejjem akkoljenza fidila, anki meta aħna żiena u midinbin. Jistedinna biex ikollna qalb akkoljenti bħal tiegħu. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.